Klim Ibes mill-eks kummissarju Malti John Dalli għall-istqarrija li ħarġet mill-Partit Nazzjonalista t-tnejn dwar id dikjarazzjoni tal-kummissarju tal-Polizija li ma jemx evidenza kontriħ sabiex inħarġu akkużi kriminali. F'din l-istqarrija, l-Partit Nazzjonalista għal li il-Partit dejjem wara rispet sħiħ lejn id-dritt ta' John Dalli li kollu l-ispazju kollu u s ta' sħiħa li jiddefendi l-lirun nifsu fuq Breakfast News fuq 1, it-tlieta fil-ħodu, John Dalijajt illi mill-Partit Nazjonalista mhux għajnuna sab iżda swat. Lele, jena etnajlek, jena, jena ma s-sibt labda għajnuna, jena id-dwek. jena, jena s-sibt kwiet perfett mill-Partit Nazjonalista, prom mill-gazzetti illi kienu kontrollaw. S-sibt, right? swat kontinu, dik il-realta. Fl-istess swat il-Partit Nazzjonalista għal ukoll illi kif dejjem għamel jirrispetta il-proċess legali iżda ġon dalli kellu dan xi jgħid. Daw niġuri fil-gazzetti li li għaw Malta l-iktar, għaddawni ġuri juma u kundannawni juma dak il-ħin. Fej, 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 daw għadċettaw jew jew rispettaw tajjeb il-dritt jgħan defenderu Jgħid li meta feġġew l-allegazzjoniet kontriħ u li għed jiġi investigat mill-Olaf ma sab ebda għajnuna minn Lorenz Gonzi, illi dak iż-żmien kien kap tal-partit u Prim Ministru. Minnaħa tal-gvern dak iż-żmien, kellek backing sib ta'jnuna jnuna minnaħa prim Ministru, x'tip ta' tajnuna sib biex għalmenu ismek ma jitħammieċ? Xej, assolutament. Anzi jisħa li Lorenz Gonzi lanqas ma' batalieħ biex jisma' il-verżjoni tiegħu. Ma kellek laqgħa kiżmien mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Ma kellix laqgħa. Laqas ma' batalik biex tiddiskuti. Xej, ma baċalija biex niddiskuti. Tajjeb jiena li nafu huwa li ta' sempliċement kellu telefonata ma' barrozo u li li għara ċempilli għalli għara barrozo għalli L-eks komissarju Ewropew jikritika li l-president tal-Komissjoni Ewropeja Jose Manuel Barroso li kellu interess illi dalli ma jibqax għaddej bid-direttiva ta' sigaretti. Jallega il-li Barroso riet il-li il-rapport tal-Olaf jitlesta malajr għalli jieħilsu minnu. Fil-5 ottobru, meta Barroso kien Malta, ċemplu l-Olaf u saqsewom meta. Se tkun l l-investigazzjoni, tajjeb, Ġonda liqqal il-li mux jeskludi li jiftaħ kawzi legali ġodda fi Brussel, mux biss kontra l-Kommissjoni Ewropea, izdanka kontra personi individuali.